L-Awtorità Maltija Servizzi Finanzjarji l-MFSA issospendiet il-liċenzja bħala operatur finanzjarju tal-kumpanija Zenith li fil-passat kienet MFSP ftit sigħat wara li żewġ diretturi tal-kumpanija Matthew Paċ u Lorraine Falzon ingħataw il-ħelsien mill-arrest wara akkużi ta' ħasil ta' flus. Flimkien mal-kumpanija nnifisha Paċ u Falzon kienu fost dawk li tresqu quddiem il-qorti s-sibt li għadda. Il-każ jitratta l-allegat tixħim li jinkludi l-ex Chief of Staff Kastilja Keith Schembri u l-ex direttur maniġerjali ta' Elite Newspapers Adrian Hillman fost oħrajn. Fis-qarrija l-MFSA ħabbret li ordnat lil Zenith biex ma tibqax taċċetta klijenti ġodda jew tipprovdi servizzi lil klijenti eżistenti tagħha. Dan fil-waqt li jieqfu milli jwettqu tranzazzjonijiet minn kontijiet li hemm fihom flus il-klijenti u jaraw li ma jitħassar, jinħeba jew jitbabas l-ebda dokument bl-ebda mod possibbli. L-MFSA ħatret lill-accountant u awditur Stephen Paris biex jara li jkunu salvagwardjati l-interessi tal-klijenti u l-investituri, partikolarment wara li l-awtorità kienet informata li Matthew Paċ u Lorraine Falzon irriżenjaw mit-tmexxija tal-kumpanija. Fl-isqarrija tagħha l-MFSA esprimiet ukoll solidarjetà mal-klijenti u l-investituri ta' Zenith għat-tħassib tagħhom u għalhekk wedetilhom protezzjoni u monitoraġġ tas-sitwazzjoni.